Il-perit Tony Bezzina jaħdem fih dan il-Ministeru li jaqa' taħt ir-responsabilità ta' George Pulicino. Barra li huwa kandidat nazzjonalista fuq il-5 distrett elettorali, Bezzina huwa wkoll il-President tal-Għażin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq. Wara li fl-aħħar ġimgħat kien hemm bżonn li jsir xogħol ta' tibjid fuq dan il-Għażin tal-Partit Nazzjonalista, il-perit Bezzina talab lill-eks Kunsilier Nazzjonalista Joseph Borda biex bħala foreman jibgħat 3 ħaddiema jisbaw dan il-Għażin. Dawn il-ħaddiema ħallew il-post tax-xogħol fejn kienu qed jaħdmu għal ħabta ta' nofsinhar u marru l-Għażin bil-van tax-xogħol mikri mill-Gvern. Il-ħaddiema damu jagħmlu x-xogħol ta' tibjid tal madwar satejn u kif lestew marru lura lejn ix-xogħol tagħhom mal-Gvern bl-istess van. Dan jikkonferma li dan ix-xogħol kien parti mill-ġurnata tax-xogħol tagħhom. Wan just tkellem mal-Ministru George Pulicino li mhux biss iddefenda lil Bezzina, iżda talabna naqraw ir-rapport ta' inkjesta li suppost saret dwar dan il-każ, li ma rapport iżda għadu qatt ma sar pubbliku. Qatt għandek fiduċja Ministru fil-perit Tony Bezzina? Diġà kelli l-kummenta diġà kummentajt. U hija aċċettabbli li dan qabad ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol fuq Għażin waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom? Sar rapport minn nies tal-Gvern, ir-rapport diġà għandkom kopja tiegħu, nispera taf taqrah. Il-perit Tony Bezzina huwa kandidat favorit tal-Prim Ministru fuq il-5 distrett elettorali.